fil-laqgħa li kellu l-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella flimkien mas-segretarju tal-istat tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej tar-Repubblika Slovakka Peter Javorčić intqal li din hija okkażjoni speċjali hekk kif iż-żewġ pajjiżi ftit li xejn kellhom laqgħat flimkien. Il-Ministru Vella tkellem fuq ir-relazzjonijiet eċċellenti li jeżistu bejn iż-żewġ pajjiżi fil-waqt li saħaq fuq l-importanza ta' aktar konsolidazzjoni fir-rabtiet bilaterali. Il-Ministru George Vella fisser kif fil-futur qarib kemm Malta u s-Slovakkja ser ikunu fl-istess trio tal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2016-2017. Il-Ministru George Vella ħabbar li d-delegazzjoni presidenzjali se tinkludi negozjanti u investituri li huma interessati li jagħmlu negozju ma' Slovakkja. Iż-żewġ ministri esprimew is-sodisfazzjon tagħhom bil-kooperazzjoni bilaterali eżistenti f'ħafna setturi, inkluż dak tal-adozzjonijiet. Kemm Malta kif ukoll is-Slovakkja nnutaw li reviżjoni tal-memorandum ta' ftehim fuq l-adozzjonijiet li kien ġie ffirmat f'Settembru tal-2009 waslet fi stadju finali. Intant ir-rabtiet bilaterali ser jiġu msaħħa bi-żjara statali mill-President ta' Malta George Vella fi Slovakkja li mistennija sseħħ f'Jannar tas-sena d-dieħla. Dan wara żjara statali f'Malta li għamel il-President Slovak Ivan Gasparovic f'Settembru tal-2011. Bħalissa ż-żewġ pajjiżi qed jaħdmu wkoll fuq memorandum ta' ftehim fuq kooperazzjoni bejn il-Ministeri għall-Affarijiet Barranin rispettivi, fejn dan huwa maħsub li jiffaċilita relazzjonijiet tul il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Matul iż-żjara tiegħu f'Malta s-Segretarju tal-Istat Javorčić se jkollu wkoll diskussjonijiet mal-Viċi Prim Ministru u l-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Louis Grech u mas-Segretarju Parlamentari għall-Fondi tal-Unjoni Ewropea